Hawnien mulej. ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Min jaf kemm smajnieh dal-kliem. U miegħu kliem bħal vokazzjoni. Sejħa U forsi ġieli tlabna jew almenu ħeġġewna. Mhux biss għax il-ħsad kbir u l-ħaddiema ftit, imma biex liva tagħna Tkun iva ta' veru. Integra. li taf tħobb. Nisħajjen li smajt bil-ġublew. u li dis-sena qed niċċelebraw il-ġublew tat-tama. Fost lista sħiħa ta' ċelebrazzjonijiet lokali Is-sib tax-xra ta' Mejju. Se nkunu qed niċċelebraw il-ġublew tal-vokazzjonijiet. bi gratitudni għal dak li Alla għamel Qed jagħmel U se jagħmel bl-iva tagħna. u b'talba biex nibqgħu niskopru U nġeddu l-iva tagħna. Tama waħda. fil-mulej Ġesu. ninsabu fejn ninsabu. Sejrin fejn sejrin, Aħna minn aħna. Jew sempliċement għadek qed tfittex. Inaqdu magħna. Is-Sibt 10 ta' Mejju Is-seminarju Fis-6:30 ta' filgħaxija. narawk nittamaw li iva. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem mi tista' kollox aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek missier. Saħħaħ fina l-ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jistoqilna niksbu il-wirt li inti wettna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien malli telquhom mis-Sinedriju, Pietru u Ġwanni marru għand sħabhom u warfuhom dak kollu li l-qassissin il-kbar u x-xjuħ kienu qalulhom. Meta semgħu dan, il-koll flimkien ollew leħenhom lejn Alla u qalu: O Sid, inti għamilt is-sema, l-art, il-baħar u kull ma fihom. Inti li nebbaħt bl-Ispirtu Santu lil David missierna għaddej tiegħek u b'fommu għedt: għaliex ixxewxu l-ġnus u l-popli naqdu konfoffa waħda għal xejn? Għamu slatin tal-art u l-gbarat inġemmaw fl-imkien kontra l-mulej u l-messija tiegħu. Għax ta' bilħaq f'din il-belt Erodi u Ponzu Pilatu naqdu fl-imkien mal-pagani u n-nies ta' Iżrael kontra l-qaddis tiegħek Ġesu li inti konsagrajt. Biex jagħmlu dak kollu li bil-qawwa u r-rieda tiegħek iddestinajt minn qabel li kellu jsir. Issa mela, mulej, ħares lejn it-teddid tagħhom u għamel il-qaddej tiegħek ixandru kemmtek bil-kuraġġ kollu.
u mitt idek biex isiru fejqan u sinjali u mirakli permezz tal-isem tal-qaddej qaddis tiegħek Ġesu. Kif spiċċaw jitolbu il-post fejn kienu miġbura teżżes u l-koll imtlew bl-Ispirtu Santu u bdew ixandru l-kelma ta' Alla bil-kuraġġ kollu. Il-kelma tal-mulej. Ħinja daw kollha li jiskennu fik mulej. Flimkien? Ħinja daw kollha li jiskennu fik mulej. Għaliex jixxewxu l-ġnus u l-popli jrednu għal xejn? Is-slaten tal-art iqumu u l-gbarat jiftemu bejniethom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħankissru l-ktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbit tagħhom? Flimkien? Ħinja daw kollha li jiskennu fik mulej. Dak li hu fis-smewiet jitħaq bihom, il-mulej biċċajt jieħodhom. U mbagħad ikellimhom bil-erra, bil-qilla tiegħu ikexkixhom. Għax jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Sion il-għolja mqazza tiegħi. Flimkien ħinja daw kollha li jiskennu fik mulej. Irrid inxandar id-digriet tal-mulej u għalli ibni int, jien illum nissiltek, itlobni u l-ġnus natik bwirtek u truf tal-art bi priża tiegħek. B'virka tal-ħadid int kissirhom, bħal ġarra tal-fuħħar frak tagħmilhom. Flimkien? Ħinja daw kollha li jiskennu fik mulej. Jekk intom il-xustajtu ma' Kristu, fitġu il-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Kien hemm fost il-Farizej raġel jismu Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lut. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu Rabbi aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla, għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qed tagħmel int jekk ma jkunx Alla miegħu. Ġesu jieġbu tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna ta' Alla. Għallu Nikodemu, kif jista' wieħed jitwieled wara li jkun xieħ? Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu u jitwieled? Wieġbu Ġesu, tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u l-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem, u dak li jitwieled mill-Ispirtu u spirtu. La tistaġibx jekk jiena għedtlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid. Ir-rieħ fejn irid jonfoħ, tisma' ħossu imma ma tafx minnu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġie għand Ġesu bil-lejl. Hawnhekk illum fl-Evanġelju skont San Ġwan għandna din il-laqgħa sabiħa ta' Nikodemu ma' Ġesu. U ġie ifittex biex jiltaqa' miegħu bil-lejl. Dan Nikodemu kien wieħed mill-kbarat tal-Lut, wieħed mill-Farizej. Imma kien differenti minn ħafna minn sħabu. Il għaliex fil-waqt illi kien bniedem ta' erf, kien jaf il-liġi, kellu ukoll awtorità, imma kien qed jinnota xi ħaġa f'Ġesu speċjali. U rid imur għandu biex jistaqsih, biex jitkellem miegħu. Kemm sabiħa din il-laqgħa ta' Nikodemu ma' Ġesu. Mar bil-lejl u dan huwa dettall importanti
fl-Evanġelju skont San Ġwan. Il għaliex il-lejl ġandu marbut miegħu l-idea ta' biża, ta' inċertezza, ta' ħwit kultant. Niftakru meta fl-aħħar ċena Ġuda ħareġ telaq minn masħabu, telaq l-barra, l-Evanġelju jgħid kien bil-lejl. Nikodemu mar bil-lejl aktarx minħabba sħabu biex ma jidirx daqshekk jagħti fil-għajn daqshekk illi qed imur għand Ġesu, imma mar b'sinċerità. Verament kien bniedem qed ifittex. Mar bil-lejl biex jiltaqa' ma' dak li huwa d-dawl, Ġesu. U fil-fatt kellu din is-sinċerità li kienet differenti minn sħabu, diversi minn sħabu Farizej. Illa li hawnhekk jew ħaġa li jgħidu l-Ġesu huwa aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla. Għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qed tagħmel int jekk ma jkunx Alla miegħu. Mela dan ras sinjali u fihom induna li hemm xi ħaġa speċjali. Diversi minn sħabu niftakru fil-polemika li kien hemm ma' Ġesu mill-Fariżej jaraw is-sinjali u jkunu għal xejn. U mbagħad jerġgħu jitolbuh sinjali ieħor u jkun għal xejn. Dan kien bniedem li maran Ġesu b'sinċerità, illa li verament kienet ifittex. U tolqotna ħafna f'din il-laqgħa ma' Ġesu kif Ġesu imur mal-ewwel fil-fond u jgħidlu xi ħaġa li Nikodemu ma setax jifhem meta qallu jeħtieġ illi wieħed jitwieled mill-ġdid. U dan beda jgħid imma titwieled mill-ġdid. Kif tista' inti meta tkun kbirt fl-età terġa' tidħol fil-ġuf? Għax nafu hemmhekk tibda il-ħajja umana, mhux hekk? U mbagħad bniedem jitwieled. Kif jista' isseħħ dan? Imma Ġesu ma kienx qed jitkellem fuq dak it-twelid, imma fuq twelid ġdid spiritwali li jiġi minn Alla, minn qalb miftuħa għal Alla li tħallih iġeddek, jagħmlek ġdid. U allura jagħtik ukoll mod ġdid kif tħares lejn il-ħajja, fuq dak li hu l-iktar importanti fil-ħajja, kif tgħix. Dan huwa t-tiġdid li qed isemmi Ġesu. U għalhekk Ġesu li Nikodemu jrid jagħtih xi ħaġa speċjali li forsi dak il-ħin ma setax jifhem għal kollox, imma baqa' jistaqsi u nafu li Ġesu ma' Nikodemu jgħid waħda mill-isbaħ sentenzi li tiġbor fiha propju l-istorja tas-salvazzjoni. Meta jgħidlu Allek ħabb lid-dinja li tali l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu il-ħajja ta' dejjem. Din il-laqa ma' Ġesu ħalliet effett pożittiv ħafna fuq Nikodemu. Il għaliex niltaqgħu miegħu aktar tard meta kien ma' sħabu Fariżej u l-qassisin il-kbar u hemmhekk jgħidilhom insibuha fl-Evanġelju skont San Ġwan, jgħidilhom jaw il-liġi tagħna tikkundanna lil xi ħadd bla ma tisma' lilu stess ħalli tkun taf x'inhu jagħmel. Kien isu qed jiddefendi lil Ġesu, qed jgħidilhom isimgħuh l-ewwel qabel ma tikkundannawh. Hemmhekk diġà beda mill-dlam joħroġ għad-dawl Nikodemu, u mbagħad insibuh ukoll fl-aħħar meta Ġesu ġi biex jitfnuh flimkien ma' Ġużeppi minn Arimatija li jmur hemmhekk għat-tfin tiegħu u jieħu l-morru sabbara biex jistgħu hemmhekk jitfnuh b'mod dinjitus. Jidher li Nikodemu għamel din il-mixja
mid-dlam għad-dawl fejn imbagħad Derek tar ċar illi hu fil-fatt kien qed isegwi l-Ġesu u sar aktar u aktar jemmen fih. Nitolbu l-mulej illum aħna nirriflettu fuq din il-ġraja sabiħa biex aħna jkollna sinċerità tal-qalb ta' Nikodemu li nistaqsu anki fit-talb tagħna lill-mulej u nħalluh hu idawwalna meta jgħid twelid mill-ġdid qed jgħid ma jiġix minna dan jiġi minn Alla, mill-Ispirtu ta' Alla fina li lilna jġeddidna u jgħinna biex naraw il-ħajja iktar u iktar fid-dawl ta' Alla u jagħtina dan id-dawl li tant huwa meħtieġ għal ħajja tagħna biex narfu nixu tassew bħala dixxipli tiegħu. Nresqu it-talb tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja li jagħtina dak li huwa taġid għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Knisja issa li l-kardinali ftit ġranet oħra jkunu f'konklavi biex jażlu l-Papa l-ġdid, nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu Santu biex jgħinhom jażlu lil dak li il-mulej irid li jmexxi l-Knisja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha mulej ħsieb il-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u jien il-dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbu biex il-mulej jagħtina l-grazzja ta' tiġdid fil-ħajja tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem mulej ilqahom fih danek għad il-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied għal dawk kollha li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattan li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatiha li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna.
li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja, bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqtuk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-isqof tagħna Charles, mal-isqof Anton, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzo Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek. U bħal moġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem ma tieħu wkoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajru lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem
f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Nofru dan ir-rożarju llum biex il-mulej jagħti l-għajnuna u d-dawl tiegħu lill-kardinali jilluminhom ħalli meta jiltaqgħu fil-konklavi jażlu il-Papa li jkun skont il-qalb tiegħu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat talb tagħna dak it-twelid għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerer kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema għakda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna tnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina radaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenera wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija
mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina l-inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenera l-weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak iberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina l-inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenera l-weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semak da fl-art.
خبزنا ta' kull jum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna dubitna, ħarisna minna tal-infern, u ġenera l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa għal dan ix-xahar u nitolbu wkoll biex il-mulejja tieħi l-mistrieħ ta' dejjem. Missierna li inti fis-smawiet inqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifu. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana.
itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbil, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin itlob kollha, għalina, sultana mnisla minn għall-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna għalina, itlob għalina qaddisa u malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Talba li San Giusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppe kun missira lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għaqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk l-wistaħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.